tnediet l-ewwel Strateġija Nazzjonali għall Prevenzjoni tas-Suwiċidji għal 5 snin li ġejjin b'investiment ta' €2 miljun. F'konferenza tal-aħbarijiet tlieta wara nofsinhar, il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela saħaq li din l-istrateġija ġiet infassla b'an wieħed, iżjed kura tas-saħħa mentali. Il-Ministru qal li minkejja li Malta għandha waħda mill-inqas rati ta' suwiċidji fl-Ewropa u importanti li tkompli tiġi mħarsa is-saħħa mentali biex jitnaqsu kemm jista' jkun dawn id-diskrazzi li jibqgħu pjaga soċjali. L-istrateġija hi mibnija wara xhur ta' konsultazzjoni ma' diversi professjonisti fis-settur fejn tfasslu l-għanijiet ewlenin li huma l-appoġġ, it-trattament, il-kuxjenza u l-għarfien. Il-Ministru saħaq li l-bniedem għandu jiċċelebra l-ħajja għax din tibqa' tiġi l-ewwel u qabel kollox. Is-soċjetà kollha għandha tkun involuta biex traġedji bħal dawn jitnaqsu. L-istrateġija li qed tagħmel qed tfassal kif wieħed għandu jipprogressa tul dawn il-5 snin biex ir-riżorsi kollha li għandna fil-Gżejjer tagħna ikunu maqudin f'dan l-għan wieħed.